Il-ħadd 4 ta' Ġunju, fiħdax u kwart ta' filgħodu, il-mument li fih sar magħruf li l-poplu Malti Għawxi reġa' ta' mandat b'saħħtu lill-Partit Laburista sabiex pajjiżna jkompli miexi l quddiem. Jeder lill-Partit Laburista nkomel jakkonsaraw ġewra Dista aktar 40,000 vot fuq il-Partit Nazzjonalista, il-poplu Malti vvota l-manifest elettorali l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Manifest b'atta wiedi mmirati sabiex ikomplu jġibu l-bidla pożittiva f'ħajja in-nies u f'pajjiżna. Wiedi ta' bidliet li daħlu fis-seħħ minn ftit ġimgħa biss wara li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali. Il-ħidma bdiet mill-ewwel bil-Gvern ikompli jleġisla favur aktar drittijiet ġodda. Bitħul ta' liġi dwar żwieġ indaqs. Liġi li kompli tiġġib aktar ugwaljanza f'pajjiżna. Għal iktar drittijiet u biex ħajjet iċ-ċittadini tkompli titjieb, ninsabu pass il-bot milli jkollna emendi fil-liġi tal-IVF sabiex persuni bi problemi ta' infertilità jingħataw l-opportunità li jsiru ġenituri. Il-Gvern kompla joħloq il-ġid u x-xogħol. Pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qagħad fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Il-faqar kompla jonqos. Fil-waqt li reġistrajna surplus għall-ewwel darba wara 35 sena, Malta rreġistrat tkabbir ekonomiku ta' 6.6% l-akbar fl-Unjoni Ewropea. B'ekonomija b'saħħitha l-Gvern se ta' jwettaq l-ewwel budget mingħajr ma daħħal l-ebda taxxa għall-familji u waqt li kompla jintroduċi bosta miżuri soċjali fosthom żied oħra fil-pensjonijiet. Dan fil-waqt li bdew jitwettqu qatt ta' proġett infrastrutturali biex indirizzaw il-problema ta' traffiku. Din is-sena il-Gvern inawgura l-proġett tal-Junction tal-Kampara, proġett li ħall effett pożittiv fit-traffiku fl-inħawi. Dan fil-waqt li beda x-xogħol fuq il-Junction tal-Marsa u tħabbar proġett ieħor bħat-tard immirat sabiex titjib is-sistema ta' traffiku fiċ-ċentru ta' Malta. Dawn il-bidliet u oħrajn li twettqu jew se jitwettqu fi żmien li ġej huma grazzi għall-poplu Malti. Poplu li fl-2013 vvota għall-lajta ta' Malta tagħna l-koll u għafda fil-Prim Ministru Joseph Muscat għall-ewwel darba. Fiduċja li kompli tikber meta s-sena li għaddiet, il-Prim Ministru reġa' ngħata mandat ieħor b'saħħtu mill-poplu Malti. Poplu li rrid li jgħix fl-aqwa żmien ta' pajjiżna, fil-waqt li l-Gvern b'viżjoni u b'pjan ċar qed ikompli jaħdem għal Malta ta' għadha. Sa dakinhar inwaslu l-messaġġ illi Malta ma waqfitx nofsri, inwaslu l-messaġġ li dan il-pajjiż ħajkompli miex il-qoddim, inwaslu l-messaġġ li għall-ġenituri tagħna ġej l-aqwa żmien, għazza saħħ tagħna ġej l-aqwa żmien, għall-anzjani tagħna ġej, għal min irid qabża liberali ġej, għal min irid l-aqda nazzjonali ġej. Għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.